Valletta kisbu 3 punti importanti meta elbu l-Gzira United bl-iskor ta' 1-2. Fil-waqt 20 minuta kien azzjoni tajba ta' Sean Dimek li kompla lejn Matteo Piccolo biex jutta dan spiċċoli. Ftit wara fattak tal-Maruns xut tajjeb ta' Zachary Sherry għaddi ftit barra mill-lasti ta' Bonello. U minuta qabel spiċċat l-ewwel taqsima xut fil-baġ ta' Nikolaj Muscat u Bonello jdawar f'corner. Fitri taqsima kienet aktar movimentata u fl-54 minuta corner għal Gzira li jnata minn Marco Kriako u daqqa ta' ras ta' Fernando Barbosa tispiċċa barra. Ftit wara pasta Miguel Angel Alba lil Mario Fontanella però xutta dan fuq il-ġirja jispiċċa barra. U ftit wara xutta tajjeb mill-viċin ta' Matteo Piccolo u d-difiża tal-Maruns timblokka b'diffikultà. Fis-60 minuta free kick ta' Hamad Kone u Bonello salva faċilment. Sabiex fi 68 minuta cross mill-lemin ta' Miguel Angel Alba u daqqa ta' ras ta' Bojan Kaljevic ta' diftitoli. Fid-disa u 70 minuta free kick ta' Alba ġimdawar f'corner mill-goalkeeper Justin Haber, corner li jenata mill-istess Alba daħal qalb id-diviża tal-Maruns Steve Borch u mill-viċin jeleb lill-goalkeeper Gziriano fil-ħin miżjud. Xut saħtu ta' Miguel Angel Alba jaħbat mal-lasta ta' Gzira. Riżultat finali, Gzira United Chain, Valletta 1, partita refjata minn Melkin Spiteri u l-BOV player tal-logħba ġivvutat il-player ta' Valletta Matteo Piccolo.